L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-Partit Nazzjonalista għalli qed inied il-kampanja elettorali tiegħu fiġnien fil-Mosta permezz ta' xandira li t-trażmissjoni tagħha kienet kkaratterizzata minn problema wara l-oħra, tant li d-diskors tal-Kap ma setax jinftiem kważi kollu u kelliema oħra wkoll kellhom interruzzjonijiet qalu li t-tema tagħhom hija lik iżda l-Ewro-Parlamentari Nazzjonalista David Casa li kien fost l-ewlenin li tkellem mal-ewwel wera aggressività kbira għal se juża l-poter li għandu kontra L-Laburisti. Mela għadkom ma rajtu xejn minni, għax ma jkollix għażla li fl-Nuża S-Saħħa tiegħi kollha kontra tagħhom. Infex f'attakki fil-konfront tal-Prim Ministru Roberta u eks mexxejja Laburisti. Kemm jinkburi li waqaftu u ma sar xejn. Fl-attakki tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll Roberta Metsola li tkellmet eżatt qabel Bernard Grek. Għaliex ma jafx iġib ruħu ta' Prim Ministru. Bħal Casa qalet li lila mhux se jwaqfuha. Dik se jwaqfuni. Imbagħad quddiem il-partitarji nazzjonalisti qam David Casa li tkellem l-ewwel wieħed u beda mal-ewwel b'diskors partiġjan fost problemi tekniċi li bdew x'ħin beda jitkellemu. Kandidati nazzjonalisti oħra bdew jikkummentaw x'qed jiġri fis-suppost ftuħ tal-kampanja elettorali nazzjonalista. Il-Kap Nazzjonalista kellu diskors mimli attakki li segwew dawk tal-jiem ta' qabel flimkien ma' Repubblika imbagħad faħħar lil Gonzi. Għalikom li mhux qed taraw hawnhekk il-pakjat jiena pakjata wkoll. Imbagħad messaġġ komuni tal-Partit Nazzjonalista kien dak li l-vot ta' 8 ta' Ġunju se jwassal biex eventwalment Bernard Grek jikseb il-poter u jsir Prim Ministru.